Deputat Prim Ministru Ian Burge tkellem fuq it-teddida ta' diżinformazzjoni f'konferenza ta' livell għoli tal-Kunsill tal-Ewropa. Fil-fatt din kienet priorità ta' pajjiżna li bħalissa għandu l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa u li għandha għaddejja sa' Novembru li ġej. Deputat Prim Ministru kienet jiftaħ il-konferenza Building Democratic Resilience to Disinformation fejn enfasizza ir-rwol kruċjali tal-medja u t-teknoloġiji diġitali. Prioritizzajna l-informazzjoni illi ħafna drabi tasal għand iċ-ċittadini tagħna, kultant b'mod ġust u xieraq, però hemm ħafna miżinformazzjoni daqstant ieħor. U għal daqstant prioritizzajna dan qed naħdmu mal-ġurnalisti serji, diversi istituti, diversi assoċjazzjonijiet dwar kif nistgħu flimkien bħala soċjetajiet nelbu din l-isfida li hija waħda reali. Burge tkellem ukoll fuq qatta temi li jistgħu jikkumbattu din l-isfida bħal litterizmu diġitali biex wieħed ikun kapaċi jiddistingwi l-informazzjoni li tkun awtentika minn dik li ma tkunx ġusta. Din il-ħidma tingħaqad ma' ħidmiet oħrajn passati ta' pajjiżna fil-fora internazzjonali bħala membru tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fl-2023 u l-2024 u matul il-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE is-sena l-oħra. Din il-konferenza f'Malta ġabet flimkien rappreżentanti tal-Gvern, leġislaturi u dawk li jfasslu l-politika, regolaturi, membri tas soċjetà ċivili, ġurnalisti, akademiċi u rappreżentanti mis-settur teknoloġiku biex jiddiskutu strateġiji effettivi bbażati fuq id-drittijiet biex jerbu d-disinformazzjoni u jsaħħu r-reżiljenza demokratika.